Birkirkara stid nuni biex najt kem tejli li tim ta' minors qabel il-logħba importanti tagħhom. Personalment għosni narrat li tawni din opportunità. Nixtieq minn hawnhekk ovvjament li naqgħod ma' l-supporti skola Karkarisi. Hawnhekk ningrazzja n-nies ta' wara l-kwinti tax-xogħol kollu li qed jagħmlu, coaches, support staff u l-kumitat innifsu. Nħedġu t-team li jagħmlu l-għamlu tagħhom ngħid ngħid u nawgrawlhom kull suċċess mhux biss bil-logħba imma tul il-karriera kollha tagħhom.